Il-Partit Nazzjonalista ddiskuta regoli għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit f'Kunsill Ġenerali li kuntrarju għal kif imdorrin jagħmlu l-partiti politiċi sar fil-magħluq. Fil-fatt id-diskussjoni li damet għaddejja iktar minn siegħa u nofs saret mingħajr il-preżenza tal-ġurnalisti li nżammu f'kamra fejn kienu offruti xi naqru ftit xorb biex ibillu griżmejhom sakemm wasal biex jitkellem il-kap u daħlu jsegwu. Il-Kunsill Ġenerali li approva r-regoli għat-tmexxija tal-partit issejjaħ wara li kien l-eżekuttiv tal-istess partit li approva dawn ir-regoli. Regoli li minn tarif li għandna spjegathom il-President tal-Kunsill Ġenerali Paula Mifsud Bonici qabel imbagħad infetħet għad-diskussjoni. Diskussjoni l-Partit Nazzjonalista beża jagħmel fil-miftuħ. Fost dawk li attendew intervjenew f'dan il-Kunsill Ġenerali kien hemm id-Deputat Chris Said u l-Avukat Adrian Delija li salsaw ma' dawk it-tnejn li ddikjaraw il-kandidatura tagħhom. Il-Kunsill Ġenerali nagħlaq mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li reġa' qal il-Partit Nazzjonalista għamel kampanja elettorali tajba li għandu jkun gburi biha u li fi żmien li ġie l-Partit Nazzjonalista għandu jkompli ma' triq li qabad. Meta tkellem dwar il-Partit Demokratiku qal il-Partit Nazzjonalista għandu jaħdem mad-deputati eletti f'isem dan il-partit biex l-oppożizzjoni tkun iktar b'saħħitha u qal li dwar il-kwistjoni ta' żwieġ bejn persuni gay, il-Partit Nazzjonalista m'għandux jinqasam u l-faxex liberali u konservattivi għandhom jgħixu flimkien għax huma żewġ naħat tal-istess munita.